10 ta' settembru, San Nikola ta' Tolentino, saċerdot u predikatur, eċ bej l-1245 u l-1305. San Nikola ta' Tolentino kien patri sempliċi Agostinjan li laqat il-ħajjiet ta' ħafna nies. Kellu spirtu ta' talb, penitenza, ħajja ta' austerita u devozzjoni kbira lejn l-irwieħ tal-Purgatorju. Bil-predikazzjoni tiegħu ressaq ħafna nies lejn Kristu. Nikola Gurretti twilet fl-1245 f'Angelo, Pontano, Macerata, l-Italja. Il-familja tiegħu kienet pjuttost fqira u semmewh Nikola għal San Nikola ta' Majra, fejn fis-santwarju iddedikat lilu kienu talbu biex ikollhom tarbija. Huwa ngħaqad mal-Ordni Agostinjan fl-età ta' 16-il sena wara li sema l-predikazzjoni ispirata ta' Reginaldu ta' Monte Rubiano, superjur lokali tal-monasteru Agostinjan f'Angelo. Ġi ordnat saċerdot fis-sena 1270 u kien magħruf għall-pritki u t-talim tiegħu. Fis-sena 1274 huwa mar Tolentino fejn sab dam hemmhekk sal-mewt. Bħala saċerdot u reliġjuż huwa kien mimli karità li jħutu Agostinjani kif ukoll lejn in-nies li huwa kien jaqdi. Kien iżżur il-morda jieħu ħsieb persuni fil-bżonn huwa ta' attenzjoni speċjali lil dawk li kienu tbiedu mill-Knisja u n-nies kienu jikkonsidrawh bħala dak li jagħmel il-mirakli. Spiss kien isum u jagħmel diversi penitenzi u kien iqatta' sija twal fit-talb. L-istorja tgħid li ġurnata waħda wara li kien ilu żmien twil sajjem Nikola kien fiżikament dajjef. Waqt it-talb Ġesu qallu jikol xi ħobs immarkat b'salib u mxarraq fl-ilma biex jerġa' jikseb saħtu. Għalhekk inħolqot l-użanza Agostinjana tal-barka u d-distribuzzjoni tal-ħobs ta' San Nikola b'memorja tiegħu. Storja oħra dwar Nikola tgħid li waqt li kien rieqed fis-sodda sema' il-vuċi ta' patri mejjet li kien jaf. Dan il-patri qal lil Nikola li kien fil-Purgatorju u ħeġġu biex jiċċelebra l-Ewkaristija għalih u għal irwieħ oħra li kienu fl-istess post sabiex ikunu meħlusa bil-qawwa ta' Kristu. Nikola għamel hekk għal seba' tiegħim. Il-patri kellmu għal darb'oħra irringrazzjah u assiguraħ li qad kbir ta' irwieħ kienu issa ħdejn Alla. It-talb għall irwieħ tal-Purgatorju hija l-karatteristika li l-aktar tispikka fil-ħajja tiegħu. Minħabba dan, Nikola ġi ipproklamat patrun tal-irwieħ tal-Purgatorju. Huwa wkoll meqjus bħala qaddis patrun kontra mard epidemiku u kontra n-nirien. Nikola miet f'Tolentino, l-Italja, fl-10 ta' settembru tas-sena 1305. Ġi ikkanonizzat fis-sena 1446 mill-Papa Eugenju IV. Il-fdalijiet tiegħu huma ippreservati fil-Knisja ta' San Nikola fil-Belt ta' Tolentino. Riżultat tal-ħajja ta' talb u penitenza li għex San Nikola, ħafna irwieħ waslu fis-sema, speċjalment irwieħ tal-Purgatorju. Fil-Purgatorju imorru dawk l-irwieħ li jkunu mietu fil-grazzja ta' Alla. Tmut fil-grazzja ta' Alla jfisser ma tkunx fid-dnub il-mejjet u jew tkun irċevejt is-sagrament tal-qrar u ġejt imnaddaf mid-dnub il-mejjet. Fil-waqt li s-sagrament tal-qrar huwa essenzjali għall-maħfra tad-dnubiet, il-Purgatorju xorta jista' jkun meħtieġ għal ħafna minna biex nissodisfaw il-pina temporanja li tkun għada dovuta għal dnubiet venjali u dawk mejta li nkunu errejna. Biex wieħed jifhem aħjar dan xi jfisser, aħsbu f'tifel li kisser tieqa waqt li kien qed jilgħab bil-ballun. Huwa jista' u għandu jitlob skuża lill-persuna li kissri l-attieqa. Imma hu jew il-ġenituri tiegħu jew it-tnejn iridu jħallsu tad-danni. Kull nisrani huwa msejjaħ
biex juri ħnina ma l-eżis mejtin li jinsabu fit-tisfija tagħhom fil-purgatorju. Hawn huma jibgħatu ħafna ġonar li jippurifikhom kif jiġi ippurifikat id-deb, kulħadd skont id-nubiet li jkun wettaq. Għandna naħsbu fihom fit-talb tagħna ta' kuljum għaliex huma ma jistgħux jitolbu għalihom infushom. Jekk inti tlift lil xi ħadd ta' żis, jew taf lil xi ħadd li għadu kemm miet, jew taf lil xi ħadd li għadu kemm mietlu xi qarib, kun naf. Lit-talb biss jista' jgħin. Hawn b'talb qed nirreferi għal kwalunkwe tip ta' talb: quddies, rużarju, talb ieħor, atti ta' karità u offerta tat-taħbit u dbatijiet li ngħaddu minnhom kollox jgħott jekk nagħmluh bħala talba biex intaffu d-dbatijiet ta' dawn l-erwieħ u nħaffulhom it-triq għas-sema. Fil-waqt li nistgħu nigżbu konsolazzjoni kbira bit-tama' il-maħbubin tagħna qed igawdu l-ħajja eterna ma' Alla, qatt ma għandna nieqfu nitolbu għarruhom. M'għandniex nikkonfondu wisq xi jsir mit-talb tagħna la darba dawn jaslu l-ġenna, li użgur hu li dan it-talb jiġi applikat għall-irwieħ oħra. L-irwieħ li nitolbu għalihom jitolbu huma wkoll għalina, anki meta jkunu għadhom fil-purgatorju. Meta jmorru l-ġenna mbagħad ikomplu jidħlu għalina quddiem Alla li issa jkunu qribu, għaliex aħna nkunu sirna il-benefatturi tagħhom. Alla jimla lilna bil-barka u l-grazzji tiegħu tal-li nkunu ħennejna u tlabna għall-irwieħ b'ġenerosità. It-talba ta' Santa Geltrude l-kbira għall-irwieħ tal-Purgatorju hija waħda mill-aktar famosi. Din Geltrude kienet soru Benedittina u mistika li għiexet fis-seklu 13. Ġesu qal lil Santa Geltrude li din it-talba teħles 1000 ruħ mill-Purgatorju kull darba li tingħad. Missier etern, jiena noffrilek id-dem li żjed prezzjuż tal-ibn divin tiegħek Ġesu, flimkien mal-quddis kollu li ngħad mad-dinja kollha għallu, għall-irwieħ imqazza tal-Purgatorju u għall-medinbin kollha fid-dinja, għal dawk f'dar istess u fil-familja tiegħi. Amen. Ħafna mill-missierijiet tal-Knisja ikkunsidraw it-talb għall-irwieħ tal-Purgatorju bħala essenzjali. Il-Knisja ħarġet id-dottrina dwar il-Purgatorju fil-Konċilji ta' Firenze u ta' Trento fis-sekli 15 u 16. Il-vers l-aktar famuż tal-Iskrittura fost oħrajn li jikkonċerna it-talb għall-irwieħ huwa dak mit-Testament il-Qadim fejn jgħid il-ħsieb tiegħu kien qaddisu twajjeb għalhekk offra sagrifiċċju tal-purifikazzjoni biex il-mejtin jinħelsu minn dnubhom. It-tieni ktieb lill-Makkabin kapitlu 12 vers 46. Mela niftakru li l-fjuri u x-xemat fuq l-oqbra u l-lapidi jgħinu lil min ikun għadu f'din id-dinja biex jesprimi s-sentimenti tiegħu jew tagħha għat-telfa tal-eżis. Imma l-irwieħ m'għandhom bżonn ta' xejn aktar mit-talb tagħna u dan b'impenn u mhux f'Novembru, f'xi anniversarju, f'jum twelidhom jew xi festa biss, imma b'mod regolari. Ejjew nitolbu lil dan il-qaddis li jiddedika ħajtu biex jitlob għall-irwieħ purganti. Ħalli jenna nimxu fuq l-eżempju mħeġġeġ tiegħu lejn dawn li msejkna, li ħafna minnhom m'għandhomx min jitlob għalihom. Ejjew nkunu aħna li niftakru f'irwieħ abbandunati mill-familji tagħhom. Jekk nagħmlu dan, żgur li nħaffu iż-żmien tagħna tal-Purgatorju u l-mulej jagħtina slim. Tajjeb li wieħed ikun jaf ukoll li sakemm għadna f'din id-dinja aħna stess nistgħu innaqsu miż-żmien tal-Purgatorju tagħna billi nagħmlu atti ta' karità. B'karità mhux qed ninkludi biss flus mogħtija lill-fuqra, imma kull ġesta mħabba lejn l-oħrajn, bil-kliem u bl-emil, kif ukoll bl-offerta tat-talb tagħna maquda ma' dbatijiet li ngħaddu minnhom. Hekk tgħidilna l-Iskrittura li mħabba tagħti kotra ta' dnubiet. L-ewwel lettra lil Pietru, kapitlu 4, vers 8.
talba ta' San Giorgio preka. Alla missirna, aħna nofrulek il-pjagi divini ta' Kristu, ibnek, għall-irwieħ tal-purgatorju, sabiex inti titħallas kif jixraq fil-ġustizzja tijak għad-djun tagħhom u tqiegħdhom fil-ferħ etern tijak. Talba oħra, nitolbuk biex permezz tal-fidwa ta' ibnek issaffi lil dawk l-irwieħ li għadhom fil-purgatorju u twassalhom fil-ħina ta' dejjem. Ftakor ukoll fl-irwieħ tagħna, fil-ġenituri mejtin tagħna, fl-irwieħ abbandunati u f'dawk l-irwieħ kollha li jeħtieġu t-talbtana. Marija għajnuna tal-insara, idħol għalihom int u għassalhom fit-tgawdija ta' dejjem. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddililhom, jistriħu fis-snim. Amen.